Insellmilkom, jiena Father Dylan Buġejja, ili għal dawn l-aħħar snin naqdi l-Ministeru tiegħi bħala saċerdot fil-parroċċja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun, imma qabel bdejt ukoll fil-parroċċji ta' Marsa Xlokk u Ħal Tarxien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ninsabu fuq l-adba ta' tridu tal-Eid, l-ikbar ġrajja importanti fl-istorja tal-bniedem. U nibdewha b'dan il-prefazzju, b'din l-introduzzjoni tal-erba ta' Tniebri. Mhuwiex id-dlam ta' Alla, imma d-dlam tal-bniedem li jkejjel provdi l-Qudiesa. Ejjew nesperjenzaw id-dawl ta' Alla frott l-imħabba totali tiegħu li waslitu biex jingħata lina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmin għall-ħajja, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sidi l-mulej tani l-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-lajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimni l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħli widinti u jien ma webbixx rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu innitfuli iħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix minn xiex nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaq flimkien. Minu kontrija? Ħajersaq lejja, ara, sidi l-mulej jgħinni. Min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Sarm risponsorjali ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni. It-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi, ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni. Fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilaċ, ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla.
għax jisma' il-fqajrin il-mulej, ma jistmelx l-imjasrin tiegħu ngħidu flimkien o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni nagħtikom il-Ġesu f'idejkom? U huma tatawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi tad-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: Morru l-belt għand it-tali u jgħidulu: Għallek li mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qgħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: Jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: Dak li mittidu jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu. Imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabex Ġuda dak li tradiħu qallu: Jaqgħu jien, Rabbi. Wieġbu Ġesu: Int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nistgħu nagħtu prezz għall-imħabba? Naħseb l-aħweżis il-koll inwieġbu: Le, m'hemmx prezz għall-imħabba. Imma f'din il-verżjoni ta' Mattew li smajna dolodu propju Ġuda l-Iskarjota jitlob prezz għal Ġesu. U forsi qabel ma niġġudikaw il-Ġuda, jista' jkun ukoll aħna wkoll nagħtu prezz għall-imħabba. Aħna ngħixu f'soċjetà fejn il-ħin kollu nikkommerċjalizzaw l-imħabba. Sirna nġibuha transazzjoni. Aħna fil-verità ħafna drabi inħobbu mhux b'konvinzjoni, imma b'konvenjenza. Inħobb il-min jaqbel l-inħobb. Inħobb l-ħbieb għax jaqbilli. Inħobb il-ġenituri għax sejtuni xi ħaġa lura. U jekk wieħed allura jaħseb ftit, ħafna drabi aħna bħal Ġuda. M'aħniex kapaċi naraw it-totalità tal-imħabba kif inhi mingħajr ma tistenna xejn lura. U għalhekk dalgħodu nixtieq insellem
il-tant persuni mogħtijin b'imħabba totali għall-oħrajn. Dawk ix-xogħlijiet vokazzjonali li jagħtu iżjed milli jirċievu. Insemmi n-nurses, il-carers, l-għalliema, il-pulizija. Jagħtu ħafna, jagħtu saħħithom u forsi jirċievu ftit ħafna. Ejjew l-aħweżis ukoll insellmu wkoll dalgħodu il-tant volontiera fil-komunitajiet, fil-parroċċi tagħna li jagħtu saħħithom anke ġidhom għal dawn il-mumenti mill-isbaħ mera tal-imħabba totali ta' Ġesu. Hekk illum jissejjaħ l-erba' ta' tniebri, l-erba' ta' dlamijiet. Però d-dlam mhuwiex ġej minn Alla. Anzi f'dawn it-tlettim se naraw din it-totalità ta' mħabba li tixel bħal spotlight fuq Ġesu. Id-dlamijiet se narawhom imma fina, fl-umanità li tkejjel, li tiżen, li tagħti prezz għal kollox. U għalhekk aħna qegħdin fuq l-għadba ta' dawn it-tlettim qaddisa. Nagħmlu din it-talba, din ix-xenqa, din ix-xewqa f'qalbna. Ngħidulu Mulej, jien inħobbok mingħajr ma nistenna xejn lura. Ġuda bijaw għal 30 biċċa fidda. Il-prezz ta' skjaf jew ta' ħmar. Jalla aħna lil Alla ma nbijawx. Jalla aħna ma nbijawx lil xulxin. Jalla aħna bħalu inkunu dawl, inkunu totali fl-imħabba tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-Mulej Ġesu jallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fl-għajnuna tal-Alla li qatt ma tiġi nieqsa. Nitolbu għalhekk bil-fiduċja fil-waqt li ngħinu ejna Mulej. Flimkien ejna Mulej. Għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi lil Kristu l-arus tagħha. Nitolbu ejna Mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jimxu fit-triq tad-dialogu ħajkun hemm futur ta' paċi għal kulħadd. Nitolbu ejna Mulej. Għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu biex jitqabdu t-taqbida tajba b'risq il-foqra u ż-żgħar tas-soċjetà. Nitolbu ejna Mulej. Għalina lkoll biex ninnatfu qalbna ħalli tkun tista' tilqa' fiha il-preżenza ta' Kristu lejt tagħna. Nitolbu ejna Mulej. U Alla missier il-ħniena. Il-qattal li din nagħmlulek aktar ma joqrob il-jum tal-għid li fih Kristu wara li xarred demm għal dnubitna qam mill-imwiet ħajkonna sem miegħu fil-glorja u li jgħixu jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek u fil-ħina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu fġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna. U nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih l-tajja kollha tal-anġli, ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li nifirħu u intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis, tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm tas-Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħaj qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħaj, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja il-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubitna bħalma naffru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, ntolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċ fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi kull dnub tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdej bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Nitolbu. O Alla li tista' kollox. Wetta l-qlub tagħna fit-tama li jien bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina l-ħajja ta' dejjem kif juruna l-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna. Eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin fis-sema għida fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twiet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima dik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima dik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twiet għalina rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk
li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru minn tadbatija meta s-sidna Ġesu Kristu ġi inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li trid int fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru ta' tbatija. Meta sidna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li trid int fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nobietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija rat ruħu u miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn uħati għalina. La ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha,
speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, is-slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turuf nagħti u li teva, lilek nitniedu aħna nikbu nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għal-bżonnijiet tal-Papa, tal-isfijiet u tas-saċerdoti. Missirna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililu. Jistriħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tas-saċerdoti. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek, mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena l-dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
talba lil San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħna, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddeż Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, ilena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.